Mill-lejla stess l-Arriva trid tirtira mit-toroq Maltin il-bendi basis tagħha. Dawn wara li tlieta wara nofsinhar seħħ inċident ieħor li fih bendi bas tal-Arriva inħakmet minn nirien. L-inċident seħħ kmieni wara nofsinhar fix-Xemxija biex dan kien it-tielet inċident tax-xorta tiegħu f'dawn l-aħħar 3 ijiem. Fi stqarrija l-Ministeru għat-Trasport qal li biex tkun assigurata s-sigurtà neċessarja ser titqabbad istituzzjoni indipendenti mill-Arriva u Transport Malta biex fi żmien qasir tagħmel iċ-ċertifikazzjonijiet kollha meħtieġa fuq il-bendi buses. Jiena wett li lest nieħu deċiżjoni jibsa kemm jibsa jekk ikun hemm bżonn u hekk għamilt ta' xider li hemm bżonn u ħaddik id-deċiżjoni. Illum ġie sospiż is-servizz tal-bendi buses sal-lejla għandhom jifqu biex imbagħad wara li jsir l-istħarriġ li għandu jsir minn esperti internazzjonali u mbagħad waħed jara x'għandu jagħmel il qudiem. Però indimin ta' mindu naraw li dak li servizz kienu jagħtu l-bendi buses li huwa madwar il-40% tal-ġar tal-passiġġieri jingħata minn servizz ieħor. Bdew id-diskussjonijiet mal-Arriva minn schedule bus service biex flimkien jaslu ħalli dak li se jitnaqqas mill-bandi buses jingħataw ukoll minn schedule bus service. Sa dan it-tant l-investigazzjonijiet minn kummissjoni ta' esperti indipendenti hekk kif imħabbra mill-Ministru se jitkomplew. Fl-aħħar sigħat il-Ministeru u Transport Malta komplew għaddejjin bit-taħdidiet kemm mal-Arriva kif ukoll mal-operaturi fis-settur biex tinstab soluzzjoni li tnaqqas mill-inkonvenjent li jista' jinħoloq fis-servizz minħabba sospensjoni tas-servizz tal-bendi buses. Kien kmieni 3 wara nofsinhar meta t-tielet darba f'temp ta' 3 ijiem bendi bus tal-Arriva inħakmet minn nirien. L-inċident seħħek kif il-bendi bus kienet riesqa lejn ir-roundabout tax-Xemxija meta fħin minnhom ix-xufier li huwa ta' nazzjonalità barranija induna li kien ħireġ id-duħan mill-karozza tal-linja. F'dan il-ħin abbord kien hemm 25 persuna li ġew evakwati qabel il-karozza tal-Arriva inħakmet minn nirien. B'xorti tajba ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. Dan huwa t-tielet inċident ta' bendi buses ta' din ix-xorta f'temp ta' 3 ijiem wara li karozza nħakmet minn nirien bejn is-Sibt u l-Ħadd f'Ħalqormi u każ simili ġara 2 fl-Akkwati tal-Mellieħa. Sa dan it-tant il-General Workers Union esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li l-Ministeru tat-Trasport ħa azzjoni immedjata u pożizzjoni ċara wara li l-istess union kienet għamlet talba simili lill-Arriva. It-taqsima marittima u avjazzjoni tal-General Workers Union qed tieħu din il-pożizzjoni biex tħares is-sigurtà tax-xufiera u tal-pubbliku li juża s-servizz tat-trasport pubbliku.